Bonġu ħbieb, xtaqt nirekordja naqra dan il-video apposta għal membri tal-grupp tal-Intermittent Fasting Malta. Ħansemmi daqsxejn punti importanti u punti illi bihom nixtieq illi anka nirraġunaw jew ngħidu hekk isu ninnavigaw x'inkunu qegħdin naraw u naqraw anka fuq dan il-grupp. Mela, l-ewwel qabel kollox ħanbda mill-iktar affarijiet importanti. L-intermittent fasting hija waħda minn diversi metodi illi jaħdmu. Mhijiex l-unika waħda. Mela iwa għandek min jiekol kull 3 sigħat u jara progress. Għandek min illi jiekol darbtej kuljum u jara progress. Għandek min bħalna fil-maġġoranza l-kbira li jippreferi jsegwu l-intermittent fasting u kif tafu naraw il-progress ukoll. Però mhux tagħna biss it-tajjeb jew tagħhom biss it-tajjeb u bniedem jista' jkun li jkollu esperjenzi differenti. Mela pereżempju, huwa fatt magħruf illi min jieħu l-insulina ma jistax jagħmel intermittent fasting, min kellu history ta' eating disorder ukoll aħjar ma jagħmilx l-intermittent fasting. Bħal dejjem x'għalfejn ngħidha jien, dejjem nieħdu parir mediku fej speċjalment għandna dubji u speċjalment f'każijiet illi hemm mediċini u kundizzjonijiet mediċi. Mela dik number 1. Imma ħajjidħlu ċertu nies u didija dejjem ħassib min jew m'għandux jagħmel jew inkella li jħobbi meri illi ħajjidħol f'dal grupp biex jaqtalkom qalbkom. Intom tafu x'għandu jaqtalkom qalbkom jew x'għandu jagħmlilkom kuraġġ? Ir-riżultati. Jekk int qed tħossok aħjar, jekk int qed tara li saħħtek qed tmur għall-aħjar ukoll, jekk qed tara progress fil-mera, fil-ħwejjeġ. U forsi dik iktar ħaġa importanti, tħoss illi dis-sistema li qbad apparti li qed tittik ir-riżultati kapaċi żomma tul ta' żmien tħalli lil ħadd qatt u qatt jaqtalek qalbek. Jibdew jisparaw kultant mhux fuq dal grupp biss ta' ħafna affarijiet, lajjiet, literalment lajjiet ma fihom l-ebda bażi. Bħal pereżempju l-iktar waħda farsa illi l-fasting jislowja l-metabolizmu. Probabbilment qasbis ikunu jafu x'inhu metabolizmu. Tajjeb, jew li jgħidulek li jekk bil-fasting tagħmel ħażin għax il-bniedem magħmul biex jiekol ftit u spiss mhux vera. Il-bniedem fl-antik kien illi l-ewwel joħroġ jaħdem, pereżempju, biex jiekol jitla ma' xi siġra, jew inkella jrid jistat, jew inkella jrid jaqbad xi annimal u mbagħad jiekol. Ġifieri jekk xejn, il-bniedem kien magħmul illi l-ewwel jaħdem imbagħad jiekol, mhux jiekol fiex ħin irid. Però ħanerġa' ngħid, bniedem jista' jagħżel is-sistema li tgħod aktar għalih, m'għandna niġġudikaw lil ħadd ieħor mhux fair ilaqqas jiġġudika l-intermittent fasting u naturalment noqogħdu attenti m'għandux kmerijiet. Mhux jgħid wieħed jew x'jgħid ieħor, dawn ikunu abbażati fuq ħafna studji differenti. U biex tkunu tafu mhux jgħid studju biss wieħed illi jaffettwa, imma jrid ikun hemm minn tal-inqas xi 10 studji fuq l-istess oġġett biex verament naraw jekk xi ħaġa hijiex pjuttost aċċettata u approvata jew le. Tajjeb, jiena ma nistax ngħidilkom kemm il-darba anke hawnhekk stess, hawnhekk huwa fejn nagħmlu l-exercises aħna, ġieli jkun hemm tobba illi mbagħad inqas ħaġa għax xi ħadd ikollu xi ħaġa żgħira biżżejjed pereżempju li huwa xi sieq fuq xi bankina, jgħidulhom int xi tridu training mur imxi biżżejjed jew murhom. Jiġifieri jista' anke jkun bniedem kwalifikat illi jgħid il-ħmerijiet kull rispett. Tajjeb, allura jekk noqogħdu sejrin għax it-tabib qal li hekk, għax in-nutritionist qalt li hekk, jekk ma jkunux ġabuhom minn affarijiet illi huma peer reviewed minn studji aktar minn wieħed li jġibu provi tal-affarijiet kif huma għal xejn. Jiġifieri jkun għalilna gidba u jkun uża tajjeb it-titlu tiegħu biex iqarraq bejna. Għal daqstant jiena ħanerġa' ngħidilkom hekk. U min hu u x'inhu? L-iktar importanti huwa kif tħossok int. Inti kif sejjer, inti kif qed tħossok. Kapaċi żomma tul ta' żmien jekk sejjer tajjeb, jekk iva tħalli l-ħadd jaqtalek qalbek, anzi fittex l-għajnuna u fittex il-kuraġġ ta' ħadd ieħor, jekk le ibdilha u sib xi ħaġa li temmen jew taħseb li kapaċi żżomm. Nawguralek is-saħħa u l-ġid.